Il-ħadd it-tajjeb. Illum 4 ta' Awwissu nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokkjali ta' Marija Nunzjata f'Ħalbalzan. Illum waqt din il-quddiesa ta' Ratti l-Ħajr nitolbu b'mod speċjali għall-Isqof Joseph Galjakurmi li llum hu s-sitt anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Il-quddiesa qed issir minn din il-parroċċa li fiha l-Isqof Awżiljarju ilu jagħti servizz pastorali għal aktar minn 30 sena. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi flimkien mal-Kappillan Dunkarm Farrugia. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi magħkom. Din hawnhekk fil-Knisja tal-Nunzjata, Knisja Parrokkjali ta' Ħalbalzan, li miegħi hawnhekk il-Monsignor Kan Farrugia, il-Kappellan ta' din il-parroċċa. Nsellem lilkom il-koll preżenti hawn kif ukoll dawk li qegħdin segwuna permezz tat-televiżjoni u l-midja soċjali. Nistedinkom biex flimkien niċċelebraw din il-quddiesa. Illum għalija okkażjoni speċjali wkoll li għaliex hija il-ġurnata is-sitt anniversarju propju llum ta' meta ġejt ordinat isqof. U għalhekk hija okkażjoni ta' ringrazzjament, ta' gratitudni lil Alla u lil tant nies ukoll illi tawni għajnuna tul dawn is-snin u li lilhom ipprovajt ukoll naqdi. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna inti l-missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Diħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dlubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bil-missier. Inti tneħħi dlubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dlubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti li fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina.
għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Jieqaf mulej mal-qaddeja tiegħek u xered dejjem tiubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalli u mexxej. Bibnik Ġesu Kristu Sida li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien, fid-deżert, il-ġemgħa kollha ta' quliet Iżrael titgerger kontra Mosè u Aaron. Quliet Iżrael qalulhom: mhux il-mitna fit il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħobs bix-xeba? Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ din il-ġemgħa kollha. Il-mulej mbagħad qal lil Mosè: ara, se nibatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għal ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Jien smajt it-tgergir ta' quliet Iżrael. Kellimhom u għidilhom: fil-għaxija tiklu l-laħam u filgħodu tixbaw bil-ħobs. U tkunu tafu li jien il-mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qata summin tittajjar fil-għoli u għattiet it-tinet kollha. U filgħodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinda. Meta din it-nida qebet, fuq il-wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqiqa qisha ġlata fuq l-art. Malli quliet Iżrael raw dan, bdew jgħidu wieħed lil ieħor: Minu? Għax marfux x'inhu. Mosè qalilhom: dan hu l-ikel li l-mulej tagħkom biex tieklu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna mis-sirijietna, inxandru fin-nisel ta' warahom. Tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-ġubijiet li jagħmel flimkien. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Imma hu ordna isħab fil-għoli u fetaħ bwieb ismewiet u x-xita ta' manna batilhom xieklu tom il-qamħ mis-sema flimkien. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbien, ikel bix-xeba batilhom u daħħalhom fl-art imqazza tiegħu fuq l-għolja li kisbet il-leminija tiegħu flimkien. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jiena dan ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma ġġibux iżjed ruħkom skont ma jġibu ruħhom il-pagani bil-bluqa ta' moħħhom. Immintom mhux hekk tallimtu l-Kristu? Jekk intom smajtuh u tallimtuh skont il-verità li f'Ġesu, jiġifieri li għandkom twarbu l-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżaw il-bniedem il-qadim, imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri għarrieqa u li għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali tal-fema tagħkom u tilbsu il-bniedem il-ġdid, maħluq skont Alla, fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. Il-kelma tal-mulej.
Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien in-nies meta ntebħu li fuq id-dgħajsa la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom: Tassew, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltum il-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għalli kelli għaddi, iżda għall-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem, dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh: x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Wieġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħad. Qalulu: x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk? X'sejjer tagħmel? Missirijietna kielu l-manna fid-deżert bħalma hemm miktub: tom jieklu ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu: tassew, tassew ngħidilkom, mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda Missier jagħtikom il-ħobs tas-sew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu huma: Sinjur, għatina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu: jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jeħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Il-kelma tal-mulej. Żgur illi l-kol kemm aħna nifhmu lil dawn in-nies illi fittxew lil Ġesu u meta ma rawx fuq id-dgħajsa telgħu huma fuq id-dgħajjes biex jaqsmu n-naħa l-oħra ħalli jsibuh. Dawn in-nies kienu għadhom kif kellhom esperjenza sabiħa ta' meta Ġesu huma kienu eluf u Ġesu b'5 ħobżiet u 2 ħutiet temma lilhom il-koll u baqa' żejjed ukoll. U allura huma raġunaw tajjeb li tkun ma' Ġesu żgur illi jipprovdi dak kollu illi għandhom bżonn.
u għalhekk kienu kuntenti meta fl-aħħar sabuħ. Imma Ġesu reazzjoni tiegħu kienet tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. U jidħol fid-dialogu magħhom u jgħinhom biex jifhmu x'jiġifieri titħabbat għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Jien nixtieq nieħdu din is-sentenza llum minn dan l-Evanġelju u naraw dak li tgħid lilna għall-ħajja tagħna llum. L-ewwel nett x'inhu l-ikel li jgħaddi? Hawn Ġesu qed jitkellem fuq xi ħaġa tajba, mhux fuq dak li hu ħażin. Mhux qed jgħid fuq min jitħabat imqanqal minn dak li hu ħażin. U għalhekk hawn mhux qed jgħid għal min qed jitħabat għal ħidma li hija frott tal-inġustizzja jew frott tal-korruzzjoni jew tal-frodi jew tal-qerq. U ovvju li dawn huma ħżiena, għandu jkun ovvju li dawn huma ħżiena anki jekk ikun hemm min jadattom bħala stil ta' ħajja. Imma Ġesu qed jgħid fuq dak li hu tajjeb fih innifsu, li aħna nitħabtu għalih, li aħna naħdmu bisħieħ għalih, imma li rridu niftakru li jgħaddi. U għalhekk meta aħna niftakru li jgħaddi ma norbtux qalbna miegħu imma jkollna l-ħsieb tagħna li jmur lil minn dak li jgħaddi. Għalhekk jagħmel dik distinzjoni Ġesu bejn dak li jgħaddi u dak li jibqa'. Dak li jgħaddi huwa ħafna mill-ħidmiet tagħna li aħna nitħabtu għall-ġid, għall-ġid tagħna, tal-familji tagħna, ħafna anki ħidmiet li jkollna, attivitajiet li jkollna, imma nafu li jgħaddu. Fil-ħajja meta tħares lura lejn is-snin tinduna kemm affarijiet ikunu għaddew kienu sbieħ ħadd pjaċir bihom għaddew. Isu bħal meta jkollok fil-festa il-lob tan-nar bħal lob tan-nar tal-art il-ġigġi fogu li tant jirrikjedi taħbit sabiħ, tieħu sbieħ, jgħaddi. Battara l-oħra tgħaddi. U l-ħajja tagħna ħafna drabi hekk. Il-ħidmiet li nagħmlu, it-taħbit tagħna jgħaddu. Għaliex qed jgħid Ġesu tħabtu għal dak li jibqa' għal dejjem. Illa li irid li dan li nagħmlu li huma kollha importanti affarijiet tajbi li nagħmlu għal ġid tagħna tal-familja, imma jkunu tassew parti minn mixja fil-ħajja tagħna, mhux sempliċement daqqa u daqqa hemm kif jiġu. U għalhekk irid li aħna immorru għandu li huwa hu li jagħtina tassew dak li jibqa'. Fir-relazzjoni miegħu li aħna jkollna dak li jibqa' u fir-relazzjoni miegħu li aħna jkollna tassew f'qalbna il-paċi tal-qalb, l-imħabba, il-ferħ. Li mbagħad jgħinna biex nimpenjaw ruħna f'ħafna taħbit li huwa neċessarju fil-ħajja. Imma l-mod kif nagħmluh jinbidel il għaliex ikun ħireġ minn din l-imħabba li jkollna f'qalbna li qegħdinna Ġesu. U għalhekk jistidilna Ġesu biex nitħabtu għal dak li jibqa' u nużaw tajjeb il-ġid li għandna b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' l dejjem. Fl-aħħar mill-aħħar ħana nafu li meta niġu quddiem il-mulej fl-aħħar ta' ħajjitna mhux se nieħdu magħna il-ġid li akkumulajna, imma se nieħdu magħna il-ġid li għamilna ma' ħadd ieħor. Hawnhekk Ġesu dan l-Evanġelju
jispiċċa hekk jienu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ, min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. U qed jistidilna biex aħna mmorru għandu minnu nieħdu tassew il-ħajja u minnu nieħdu wkoll id-direzzjoni għal xiex għandna l-aktar nitħabtu fil-ħajja tagħna u kif għandna nagħmlu l-ħidma tagħna. U huwa isemmi b'mod dirett San Ġwan il-ħobs tal-ħajja b'referenza l-Ewkaristija. U fil-fatt din hija r-realtà li aħna ngħixu kull darba niltaqgħu hawnhekk għall-quddiesa fl-Ewkaristija, illa li aħna meta niġu hawn qegħdin niġu għal dak li jibqa'. Hawnhekk niltaqgħu ma' Ġesu ħaj illi lilna jista' jimlilna qalbna u jagħtina tassew il-qawwa għal ħajja tagħna hawn niltaqgħu ma' dak li jibqa'. U għalhekk l-Ewkaristija hija tant importanti, il-quddiesa hija tant importanti għalina l-insara. U dak li ħeġġiġna li llum il-mulej huwa tħabtu biex il-quddiesa tkun tassew fil-qalba tal-ħajja tagħkom. Illa għaliex hawnhekk għandna l-isbaħ, għandna l-aqwa, għandna l-aħjar. Naf li qed isegwuna diversi nies fuq televiżjoni jew fuq medja soċjali li ma jistgħux jiġu l-Knisja l-Quddiesa għax huma morda, għax huma anzjani, ma jagħmlu taqjeb illi jsegwu anke l-quddiesa bil-mod li jistgħu illa li xtejnhom żgur. Il-min u b'saħħtu Ġesu jistiednu biex jiġi biex jiċċelebra hawnhekk l-Ewkaristija. Il-min ma jistax jistiednu biex isegwi wkoll bl-aħjar mod illa għaliex hemmhekk fil-quddiesa aħna għandna dejjem l-aqwa li jista' jkollna l-ħajja tagħna. U lekk it-talba li nixtieq nagħmel illum għalina l-koll hija biex aħna narfu f'Ġesu dak li jagħtina l-ħajja u l-ħajja ta' dejjem, dak li jgħinna biex ngħixu bl-aħjar mod hawn fil-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna. Għal dan nitlob jien għalina l-koll, nitolbu għalija l-ewwel nett ukoll fil-qadi tal-missjoni tiegħi bħala esqof imma l-kull wieħed u waħda minna biex tassew ikun Ġesu illi fih insibu il-ħajja li tibqa'. Sanqu bil-wifqa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'molej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini jitgħalla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mitu difnuh u fit-tielet jum għammi bejn l-wied skont il-kotba mqazza u telassema qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulejli għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li mejjum u weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nisqan ma'mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet, nistenna l-qamwa mill-nuwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Nresqu issa it-talbit tagħna lill-Alla fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li hu taġid għalina. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek. Ejna biex tkompli xandar lilek il-ħobs tal-ħajja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-Papa Franġisku, għall-istfijiet tagħna u għal dawk kollha li inti tajthom sejħa speċjali biex ikunu għaddejja tal-poplu tiegħek, biex tgħinhom jaqdu din il-missjoni b'ħafna mħabba, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-Isqof Father Joe li qed jiċċelebra s-sitt anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali biex tagħtih l-għajnuna kollha li jeħtieġ fil-ħajja u l-ħidma tiegħu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal din il-parroċċa ta' Ħalbalzan biex int tkompli tibniha f'komunità ta' fidi, tama u mħabba, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nolżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar Mori fil-morda kollha u dawk li qegħdin minn żmien ta' tbatija joħossuhom mafġin taħt il-pis tal-ħajja u għamel li jsibu nies li jkunu għalihom ta' appoġġ u għajnuna għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex ikunu ħafna dawk li jwieġbu għas-sejħa tiegħek biex jaqduk fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża, jew bħala miż-żewġin insara, jew persuni dedikati għal qadi tal-proxmu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilna nitolbuk mulej dawn it-talbit tagħna u għamel li ngħixu dejjem bħala wlied eżiż tiegħek u nożżu l-ħajja bl-imħabba bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għad-tifir u l-glorja ta' ismu, għal-ġiġiet tagħna u tal-Knisja mħazza kollha. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, għamel aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għax int fi ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna libnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub biex hekk tħoffina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċiti. Ismawtu l-għat l-bija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-għola ta' sma. Birek bil-ġej fissem il-mulej wasanna. Qaddis sas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdisija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsabħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrit li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minn ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija, int li teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla, Ġesu Kristu, tolbok li tieni tqarbina tkunx il-kundanna tiegħek. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Bisem id-dem ta' Kristu, ħassuni għal-ħajja tiegħi.
Issa qabel il-talba tal-aħħar se nagħmlu din it-talba li hija dal-innu ġejt quddiemek nitlob aħna l-kol nafuh se tkantah Ajda u għalhekk inkantaw f'qalbna. Dan l-innu għandu sinifikat speċjali għaliex tkanta l-ewwel darba 33 sen ilu llum bħallum. Għaliex kont ktibt il-verżjoni bil-Malti li nkantaw, kont ktibta għall-ewwel qudiesa tiegħi li se tarat il-ħajja meta sirt saċerdot. U allura għandu sinifikat speċjali ħafna għalija, anke mbagħad ovvjament 6 snin ilu f'ordinazzjoni episkopali u se tkantah issa Ajda u aħna nkantaw f'qalbna u nirriflettu wkoll fuq il-kliem tiegħu. Grazie ħafna, Ajda, u nistedinkom issa d-aħħar talba u bat meta ngħidu morru fil-paċi ta' Kristu inkantaw flimkien Make me a channel of your peace. Nitolbu. Ibqa' għejn dejjem mulej il-dawk li tajjex bid-don tas-sema. U kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid, għatihom ukoll li jkun jistgħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Master,
Naslu fit-tmiem din il-quddiesa ta' Ratti l-Ħajr mill-Knisja Parrokjali tal-Nunzjata f'Ħalbalzan, immexxija mill-Isqof Awżiljarju fis-sitt anniversarju minn sar isqof. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li kontu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.